Ir-raba' punt. Mela l-ewwel qedna issib post, it-tieni issib ħin, it-tielet hija komunjoni mas-sema u mal-art. Ir-raba' punt huwa li jiena nibda wara li tlabt l-għajnuna tal-qatisin tal-Madonna l-Ispiritu Santu verament nagħmel mument ta' talb ta' tifħir. Nirringrazzja l-Alla. L-ewwel mument, it-tieni mument ta' talb huwa talb ta' tifħir. Li jien nirringrazzja l-Mulej għal xiex? Għal dak li narah jagħmel fil-ħajja tiegħi. U din hija importanti. Għax ħafna drabi aħna ma nfaħrux il-Alla x'issu Alla huwa barrani minn ħajti. Meta jien nibda nara l-Alla jaħdem f'ħajti, allura tinfaħru. U jekk ma nfaħrux, jew għax qed nieħdu for granted, jew għax ma jinteressanix minnu, jew għax jiena ma napprezzax persuna li minix grata, jew inkella minix konxju li Alla qed jaħdem. Jekk it-talb tiegħi dejjem mulejtini tini fejjaqni jagħmel li ma rebbaħni ma nafxiex, jiġifieri inti m'intix tara l-Alla qed jaħdem. Importanti allura fil-mument ta' talb tiegħek għaliex qed impoġġi dan il-mument ta' tifħir f'dan il-ħin wara titlob l-Ispirtu l-Madonna l-Anġli eċetera. Biex inti verament tidħol f'awareness li inti tiltaqa' ma' dan Alla li huwa ħaj. Alla li huwa ħaj u għalhekk tfaħru, ma tfaħħarx il-mejjed, inti tfaħħar il-ħaj. Danna li qed jintervjeni fl-istorja tal-ħajja tiegħek inti ssir qrib Ġesu li qed taqra l-passi tiegħu f'ħajtek, qed tarah ħaj fil-ħajja tiegħek. Allura dak huwa r-raba' mument li inti tfaħħar il-Mulej tal-ħidma tiegħu f'ħajtek. Irringrazzjah, mhux il-mument li teqret, huwa l-mument li verament tfaħħar l-Alla. U nixtieq nagħmel differenza. Mhux necessarjament tfaħħar l-Alla għal kollox, imma tfaħħar l-Alla f'kollox. Hemm differenza kbira. Il-Mulej ma tfaħrux għal ħażen, ma tfaħrux għal mart, ma tfaħrux għal dbatija, imma tfaħru fil-ħażen, tfaħru fil-mart, tfaħru fid-dbatija. Jiġifieri Alla ma jikkawżax id-dbatija, imma li jiena f'mument ta' dbatija kapaċi nfaħħar l-Alla x'qiegħed miegħi, ibati miegħi, ara ma nfaħħarx għad-dbatija, ma nfaħru fid-dbatija. Allura dan mument ta' tifħir ikun f'kull mument tal-ħajja tagħna li aħna nistgħu nagħmluh. Il-ħames punt li nixtieq nippreżenta f'din l-iskema ta' kif titlob huwa illi wara li sent faħħart il-Mulej jien nipproponi taqra silta mill-Evanġelju. Kif ħatażilha issa din is-silta? L-ewwel proposta tiegħi hija mhux bil-fors li taqra l-Evanġelju tal-ġurnata. Jiġifieri dak li Alla jkun qed jagħti lill-Knisja kollha, il-komunità tal-Knisja, inti terġa' tisimgħu waħdek ukoll quddiem Alla fit-tal personali tiegħek. Għax dik hija kelma li l-Mulej qed jagħtina llum issa f'din il-ġurnata partikolari, mhix il-bieraħ u mhijiex għada. U għax jiena parti mill-Knisja, il-Mulej qed jagħtiha lili wkoll. Jiġifieri dik huwa kif ħatażil is-silta tista' tażilha b'dan il-mod. Tista' tażilha b'mod ieħor. Ukoll, pereżempju tgħid ħataqbad l-Vanġelu fejna fien ta' San Mark u tibda taqra biċċa kuljum. Allura tażel is-silta anka hija tgħid dak li jmiss issa ħanara. Mod ieħor huwa pereżempju tista' ssib rivista bħalma hija Kliem il-Ħajja u Malta illi għandek silta kuljum mill-kelma t'Alla u tgħid ħanitlob biha, ħanaqra lilha. Mod ieħor jista' jkun u nixtieq nagħmilha ftit ċara però dan li mhuwiex maġiku li niftaħ il-kelma t'Alla każo niftaħha u nara l-Mulej hemmhekk xi tgħidli. Ngħid mhux maġiku għal San Franġis kien jitlob dan il-mod eżistiji, kif anke fi żminijiet u diversi kienu jitlob dan il-mod. Jista' jkun strument anke kif jiena nitlob. Mela jiena naqra silta mill-Vanġelu. Wara li taqra dis-silta importanti li taqra b'attenzjoni, taqra bil-mod jekk hemm bżonn darba 2-3. Ġa tlab l-għajnuna t'Alla, faħħartu l-preżenza tiegħu u issa qed tisimgħu ikelmek. Għaliex l-importanza fit-talb mhux se tgħid inti ma se jgħid Alla l-ewwel. Se jgħid Alla l-ewwel u ħafna importanti iktar minn dak li titkellem int. U Alla jitkellem. Alla jitkellem. Hija laqa ma' Alla ħaj, għalhekk diġà faħħartu għall-mejjel tiegħu u issa se jkellmek. Wara li tisma' l-kelma tiegħu, nistiednek sabiex tasal għas-sitt punt li tidħol daqsxejn f'qalbek u tara x'laqtek minn dil-kelma li smajtina. Mhux nipprova nifhem kollox b'moħħi, imma x'inhi dik il-kelma anke hija waħda, 2 li laqtitni. U nistiednek sabiex dik il-kelma li laqtitek tiktibha meta tmur titlob allura għandek bżonn tieħu daqsxejn il-Bibbja, il-Vanġelu, għandek bżonn tieħu daqsxejn notebook u bajro, djarju spiritwali li tibnih bil-mod il-mod. Ikteb dik il-kelma fil-referenza l-kelma, ikkupja mill-Vanġelu vers kelma b'kelma u iktibha fid-djarju fin-notebook spiritwali tiegħek. Ħalli tibqa' ċara quddiemek.
Mela wara mbagħad li tara x'laqtek u ħadd nota tiegħu, nistiednek tgħaddi għas-7 pass, is-7 punt tat-talb. Li inti titkellem ma' Ġesu fuq dak li jkun laqtek. Tidħol fid-dialogu mal-mulej. Fejn affin, jekk laqtitni l-kelma ejjew għandi u jiena nserraħkom. Ħadd nota tagħha u issa ħankellmu mulej. Meta rrid niġi għandek? Fejn minix qed niġi għandek? Meta qed niġi għandek u mhux nagħtik iċ-ċans li inti sserraħni. Mulej kemm tħobbni li tittatini s-serħan tiegħek. Grazzi li tajtni dil-kelma. Qed tidħol fi dialogu verament minn qalbek imma ma' Ġesu. Però mhux biss, tista' tkellem anke l-Ommok Marija dwar dik il-kelma ta' Ġesu. Hutek il-qaddisin, l-anġlu tiegħek. Xi hija komunikazzjoni mas-sema, it-talb. Allura, u da dialogu wkoll nissuġġerixxi jiena li wieħed jista' wkoll jiktbu. Ġifieri mhux biss titlob, imma mhux bil-forsa qed ngħidilkom kulħadd isib il-mod tiegħu, però suġġerimenti qed nagħti. Li wieħed jista' jikteb dan id-dialogu tiegħu, mela wara ktibt is-silta, ktibt id-dialogu tiegħek. Mela, ħanerġa' mmur daqsxejn ħalli nkomplu nibnikom. Il-5 punt kien li inti rajt parti mill-Vanġelu, mill-kelma tagħha, is-6 punt tara x'laqtek u kitbu, is-7 punt titkellem ma' Ġesu fuq dak li jkun laqtek, mhux fuq kollox, mhux fuq il-problemi li għandek id-dar, mhux fuq se tagħmel għada, mhux fuq il-borma li qed tagħli u ma tafx se tagħmel biha, fuq li laqtek mill-kelma tiegħu fuq dak li qallek. U ikteb ukoll dan id-dialogu. Li mbagħad waslek għat 8 punt fit-talb. X'inhuwa? Illi inti titlob il-grazzja li tgħix issa dak li jkun laqtek. Mela wara titkellem ma' Ġesu, issa titolbu l-grazzja biex dak li laqtek tgħixu b'mod partikolari. Per eżempju, jekk jiena ħanżomm l-sistema, laqtitni l-kelma jew għandi nserraħkom, issa ngħid imma jien mulej fil-konkret. Meta għandi bżonn niġi għandek, allura pereżempju meta jien innervja, jien nervuż Ġesu. Taf li nervuż. Mela tini l-grazzja li fil-mument tan-nervi flok najjat u niżbel u nkisser u nwaġġel ħaddieħor. Niġi għandek. U kif niġi għandek? Forsi immur fil-prayer room malajr. Forsi nieqa, forsi nalaq ħalqi. Itloba bi grazzja u d'importanti. Għalfej qed tinżid dal-punt, it-tmien punt li titlob il-grazzja li tgħix dak li jkun laqtek fil-konkret. Għaliex il-kelma talla mhix hemm biex tinfurmana x'għandna nagħmlu, imma biex tatina l-grazzja biex nagħmlu dak li mulej jkun għalinna. Inkella nagħmluha bil-qawwa tagħna biss, li bil-qawwa tagħna biss frejjeġ nagħmluha ħbib tiegħi. Għandna bżonn l-għajnuna tal-mulej flimkien mar-rida tajba tagħna. Importanti għax ikun tant taf xiġrilek kemm laqtitni din il-kelma ejjew għandi nseraħkom hekk ħanibda nagħmel fader ta' deġi ma għamilta le bil-fors. Ma tlabx il-grazzja li inti tagħmilha. Provajt tagħmilha ħatta isek talima u issa ħatmur tgħixha. Le, mhix hekk. Titlob il-grazzja li dak li l-mulej kelmek, dak li tallimt tgħixu. Allura 8 punt li titlob il-grazzja li tgħix fil-konkret dak li jkun laqtek. Imbagħad tasal għad-9 punt li huwa li inti titlob talb ta' interċessjoni għall-oħrajn. Għaliex? Għaliex inti kif edna fil-bidu, inti għat-talb personali ma fi spiritu ta' komunità. U allura int ma tistax tħalli l-alla tiegħek toħroġ biex tmur tkompli l-ħajja ta' kuljum wara l-mumenti tat-talb, u mbagħad inti fil-veru sens tal-kelma hekk titlaq l-ispirtu ta' komunità, isek ma jinteressakx minn ħadd ieħor. L-imħabba lejna l-proxmi naqdu fl-imkien. Interċedi allura għal ħadd ieħor. Fejn affin sħabek ħadd magħhom fuq ix-xogħol, għal uliedek, għal żewġek, għal martek. Interċedi għal problemi li tkun tqajt magħhom, interċedi għal ħadd ieħor mhux għalik, għal ħadd ieħor. Għalik il-mulej kelmek. Issa jitlob int għal ħadd ieħor. Li dan fl-aħħar iwaslek għall-aħħar punt, l-10 punt li jien qed nipproponilkom hija li titlob posta waħda ta' rużarju. Jekk għandek il-ħin se titlob rużarju sieħ. Però qed nissuġġerixxi posta waħda u b'dan l-iskop. M'hemmx għalfejn tikkontempla xi misteru ta' rużarju tradizzjonali tal-ferħ, tad-dawl, tad-batiju tal-glorja, imma l-istess kelma tal-Vanġelu illi tkun smajt issa ikkontempla għax ir-rużarju dak li huwa u tikkontempla parti mill-Vanġelu, parti mill-ħajja. Flok qed nieħdu parti mill-Vanġelu tradizzjonali, ġifieri l-Vanġelu li hemm fir-rużarju qed ngħid, ħadsban mhux il-Vanġelu tradizzjonali, il-Vanġelu huwa wieħed. Il-Misteru ta' Rużarju nikkontempla dik is-silta li biha l-mulej jkellimni bil-qalb ta' Marija. U allura it-talba tal-missierna l-10 slimiet u l-glorja naqadhom ma' dik il-kelma illi l-mulej lili ikun tani. U b'dak il-mod, it-talb tiegħi issa inkun irġajt talaqtu